Jeffrey Pullicini Orlando jajt li fil-Partit Nazjonalista emrida ċara u orkestrata biex jitwarbu nies li ma jimxux mal-pjani ta' Richard Kakija Karwana. Pullicini Orlando jisħaq li Richard Kakija Karwana iħossu l fuq mid-demokrazija, għandu smerrija l-proċess demokratiku u għandu rispett rispet lejn il-Parlament fl konferma li kakija karwana jabbat li ċertu bloggers biex jamlu assassinju tal-karattru ta' membri parlamentari nazjonalisti li kunem bżon li jitwarbu. Imma il-klikka li d-dawwar bija il-Prim-Ministru u nisbħal, imma dana mux għaffariet segreti ta' John Dalli, Robert Arrigo, Jean-Pierre Farrugia, Louis Deguara, Nino Zammid, Jasmine Mulliet Listas kaħatan nis, għossu għom sidelined? Pulicino Orlando jiddikjara li li għaluhut kakija karwana spiċan dispensabli għalix warra persuni validi li ħas li se kienu ta' teddida għalix għalix ma jbaxux raso malix jew għalix umma validi minna minfuso. Isemmi bħala eżempju il-mod kif twarrab ġondalli. Għal ċertu nis, Is-Sur Richard Kekek Karwana, jista' jkun spiċċa indispensabbli. Spiċċa indispensabbli mhux biss minħabba l-kapaċitajiet kbar tiegħu għax wara fil-ħadd ieħor li biex ma jmurx ikollux competition. Ġeffri Orlando semma sitwazzjonijiet fin il-klikka ta' Lorenz Gonzi immexxija minn Richard Kakija Karwana mexxiet min wara dar il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Qal li s-sitwazzjoni li spiċċa fiha grupp Parlamentari Nazzjonalista ila ġejja. Kiġu għed mill-membri parlamentari sħabi, jajtawek li l u ma' normali fil-grupp parlamentari ma' jkunx Saħali li fil-grupp parlamentari Nazzjonalista tal-lum ma' jemx spirtu ta' tim, b'differenza minn kif ħadmu gruppi parlamentari oħra nazjonalisti li kien jagħmel parti minn nomuwa. Fortunatament, l-atmosfera li inna naħdmu fija partikolarment wara l-elezzjoni ta' 2008, għax l-affarijiet aggravaw u għu wara l-elezzjoni ta' 2008, memx spirtu ta' tim, assolutament.